Matul l-aħħar jiem daw kollha li għandhom bżonn id-dialysis sabiex ikomplu jgħixu ħajjithom bl-aħjar mod li jistgħu tpoġġew taħt pis enormi. Kif ir-Renal Unit fl-Isptar Mater Dei tinsab iffullata mingħajr ebda slots ġodda sabiex tingħata din il-kura. Fl-aħħar ġranet il-lista ta' pazjenti mingħajr appuntament sabiex jagħmlu dialysis telet għal aktar minn 14-il persuna, bil-ħin għall-appuntamenti dejjem jonqos. Id-dialysis huwa proċess mediku li jieħu post il-funzjoni tal-kliwi. Il-proċess ikun jippermetti li l-kliwi jitnattfu minn sustanzi tossiċi meta l-kliwi ma jifdlilhomx l-abbiltà li jagħmlu dan b'mod naturali. Il-proċess li ġeneralment jieħu bejn 3 sigħat u 4 sigħat isir ġili anka 3 darbit fil-ġimgħa. F'każ li l-pazjent li jkollu bżonn dan ma jirċivix dan it-trattament ikollu riskju li titpoġġa ħajja il-pazjent f'periklu. Kienu bost tal-pazjenti u infermieri li tkellmu ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet dwar din is-sitwazzjoni li xeħtithom taħt ħafna pis. Bl-infermiera saħansitra jispjegaw li lanqas setgħu jibatu lil pazjenti li kien imisshom id-dialysis fir-Renal Unit. Min-naħa tagħhom il-pazjenti spjegaw li kienu informati li fil-25 ta' Awwissu kienet isir dialysis lil pazjenti li kellhom jirċievu dan it-trattament lura fit-18 ta' Awwissu. Fl-aħħar snin l-Isptar Mater Dei dejjem qed ikompli jerfa' l-pis li mhux jiflaħ għalih. Dan kif il-popolazzjoni qed tkompli tikber bil-gvern ta' Roberta Bela ma joffri l-ebda pjanza biex tittaffa din il-problema. Bil-konsegwenza li qed ibatu mhux biss il-ħaddiema fis-settur tas-saħħa imma b'mod speċjali il-pazjenti u l-familji tagħhom li dejjem jittamaw li jingħataw il-kura meħtieġa.